Il-bidu tas-sena ġdida jimmarka wkoll żvilupp storiku fl-istorja tant glorjuża tal-belt kapitali ta' pajjiżna. Propju fi ftit jiem oħra, jiġifieri fl-20 ta' Jannar li ġej, u mistenni ftuħ spettakolari li jimmarka meta l-Belt Valletta se tiġi inkurunata il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Sandro Kiċer, id-direttur tekniku taċ-ċerimonja tal-ftuħ, spjegalna kif dan il-ftuħ se jkun imqassam fl-erba' pjazzezz ewlenin fil-Belt Valletta. Pjazza Tritoni ħajsir show madwar u fuq il-Fontana li hija kumpanija Spanjola la Fura del Baus, imma l-atleti kollha li se jieħdu sehem f'dan ix-show huma kollha Maltin. Pjazza fil-qudiem il-Katedral ta' San Ġwan għandna kor li huwa akkumpanjat minn projezzjoni u show tad-dawl. Pjazza San Ġorġ qudiem il-Palazz għandna żewġ shows prattikament hemmhekk. Bejn is-7 u l-11 hemm ix-show ta' Sfin Malta li huwa sfin li huwa sinkronizzat ma' projezzjoni. U minn 11:30 sa' satejta filgħodu mbagħad għandna dak li qed insejħulu l-after show li huwa l-Orkestra Nazzjonali Maltija akkumpanjata mid-DJ ta' fama mondjali Tenixja. Pjazza Kastilja għandna projezzjoni 3D bellezza akkumpanjata minn mużika ta' Pola Bela u nista' niggarantixxi ġifieri li xi ħaġa li qatt ma rajna bħala s'issa. Dakinhar taċ-ċerimonja tal-ftuħ għal raġunijiet ta' sigurtà u loġistika se jkun hemm daħla waħda, dik tad-daħla prinċipali tal-belt, filwaqt li l-ħruġ se jkun minn toroq laterali tal-kapitali. Min-naħa tagħha Ġuljana Barbaro Sant spjegat kif ġimgħa qabel il-ftuħ uffiċjali se jkun hemm programm ta' attivitajiet li se jservi ta' preludju eċċellenti għal programm kulturali estensiv bifrux fuq sena sħiħa. Ħajkun hawn ġimgħa attivitajiet ta' diversi kwalitajiet, teatru, sport, storja li tridu ħajkun hawn. Ħajkunu minn ħadd tal-ħadd bil-kollaborazzjoni tal-fondazzjoni ma' entitajiet pubbliċi kif ukoll ma' komunitajiet, pereżempju Każini tal-Banet, ħan kollaboraw mal-Rovers United għax tal-futbol, mal-Valletta FC u eċetera, eċetera, però anki wkoll mal-Kunventi tal-Agostinjani u nagħmlu serje ta' events tul il-ġimgħa illi bihom norqtu il-gosti ta' kulħadd imma wkoll bl-artisti li ħajkunu qed jaħdmu magħna tul is-sena bħala parti mill-programm kulturali tal-Fondazzjoni. Mawa News tkellem ukoll iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Jason Mikallef spjega kif dan huwa l-bidu ta' xi ħaġa kbira għal-Belt Valletta. Qed nistennew spettaklu ferm akbar minn dak li rajna l-bieraħ u follow akbar anke saħansitra minn dak li rajna l-bieraħ fl-ispettaklu meravigliuż li kellna fi Pjazza San Ġorġ. Għandna programm kulturali kbir mifrux fuq sena sħiħa, ilna ħafna naħdmu għalih, dan kien vjaġġ ta' 5 snin, jiena ngħid li ma wasalniex, imma dan huwa l-bidu. Il-bidu ta' xi ħaġa kbira ħafna l-pajjiż kollu fuq kollox għall-Belt Valletta.